Il-poplu hija tibati bin-nuqqas ta' infermieri. Il-gvern huwa konxju tal-problema u bħalissa hemm infermieri li lanqas biss jistgħu jieħdu lif. Ekstqar il-President tal-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel f'kumment il-Net News kif qasam magħna l-isfidi kbar li qed jaffaċċja dan is-settur. Ġifieri il-poplu qed ibati bin-nuqqas ta' infermiera u l-gvern da konxju tiegħu in-nuqqas ta' infermiera wassal biex ma l-infermiera tal-lum ħafna minnhom ma jistgħux jieħdu lif. Qed naħdmu għalfejn titilqu l-kondizzjoni huma ħażina għax kemm ħaddum tagħmel xorta sitt min nies jagħmlu klet min nies. U dar gvern konxju tiegħu għax bidna kemm darba l-attenzjoni tiegħu. Paul Patch tenna li l-poplu qed ibati minħabba nuqqas ta' infermieri u spjega li kieku n-nurses ma jidħlux jagħmlu overtime kieku lanqas isiru l-operazzjonijiet. Fiswali li suppost ikunu 6 matul il-ġurnata u 4 bil-lej, qed inkunu 3 matul il-ġurnata u bil-lej b'xorti nkunu 3. Fiswali bħat-teatri, għandek ċertu teatri, kikun l-infermier ma jitlux overtime, l-operazzjonijiet li tisiru llum ma jsirux, għax hemm ċertu teatri m'għandhomx infermiera. Għandha ħoġu għara. San Vincenz, bl-agreement id-darba mhux bid-direttivi, tlifna numru ta' sodot għax m'hemmx infermiera biżejjed. U l-problema da tikber, għax il-numru ta' dak li jirtiraw jitilqu l-professjoni huma ħafna iktar ikbar minn dawk li verament iż-żgħażagħ deħlin. Is-sibt li għadda Paul Patch saħaq li l-gvern sab flus għal steward iżda tjuri biċċar li għall-infermieri m'għandux flus. Jekk ma tmurx għall-azzjoni industrijali ma takwista xejn. U din hija ħaġa li dal-pajjiż għal flus għal steward għandna. Imma meta niġu għall-infermier tagħna l-Malti li jaħdem mal-marit għalih m'għandniex flus. Tul din il-ġimgħa l-MUMN se tkun tissejjaħ azzjonijiet industrijali wara li l-gvern ikkonferma mal-Union li m'hemmx aktar flus għall-infermieri dan fid-dawl tal-ftehim settorjali li qed jiġi nnegozjat bħalissa. Xurilu l-MUMN kienet ppreżentat dokument dettaljat ta' 37 paġna lill-gvern bil-proposti tagħha biex jissaħħaħ is-settur tas-saħħa u biex jitjiebu l-kundizzjonijiet tal-infermiera. Ir-risposta tal-gvern iżda tkun deskritta bħala waħda xotta kif it-tweġiba kienet tikkonsisti biss fi ftit paragrafi miġbura f'żewġ paġni bil-gvern jgħid li issa m'għandux flus għal ħaddiema fis-settur tas-saħħa.